li nattendi llum konferenza organizzata mill-grupp politiku tiegħi, il-grupp tal-Partit Popolari Ewropew, preċisament fuq il-kanser, għalija kienet ukoll opportunità li inkun il-vuċi ta' laqdiet f'Malta li qegħdin dedikazzjoni kbira jaħdmu fuq dan il-qasam. Kelli wkoll immedjatament ħdejja lill-rappreżentanti tal-Hospice Movement kif ukoll tal-Ewropa Donna li huma tnejn mill-stakeholders li ltqajt magħhom Malta. F'Malta ltqajt ma' stakeholders oħrajn bħal Puttinu Course, bħal Malta Health Network, bħal dak li huwa Action for Cancer Treatment, dawk li huma wkoll magħrufa bħala il-Karl Vella Foundation, kif ukoll l-Live Network, l-Live Foundation, l-Live Charity li jaħdmu kollha b'mod jew ieħor biex jindirizzaw dan is-suġġett. Suġġett li jirrikjedi aktar riċerka, meta nitkellmu dwar riċerka ma nistax ma nsemmix li sort ukoll dak li qiegħed jiġri fl-Università ta' Malta fil-laboratorji tagħna u kemm għandhom bżonn ta' aktar fondi. Jiena fil-Parlament Ewropew qed ninsisti wkoll li l-fondi favur ir-riċerka għas-suġġett tal-kanser huma fondi li għandhom jiżdiedu. Qed nitkellmu wkoll dwar it-tfal. F'Malta żort il-Rainbow Award ġewwa id-Dipartiment tal-Onkoloġija li huwa immexxi minn Puttinu Cares u hemmhekk tisma' dwar tifel li kien għadu kif ħallina u tisma' dwar kemm għandek numru kbir li jkunu trattati u kemm hu allura dawn isalvaw, imma għandek imbagħad dak in-numru żgħir li ma jirnexxilux isalva. Għaliex? Għax it-tumuri tagħhom huma rari u allura l-ħtieġa tar-riċerka hija anki akbar. Ma nistax ma nsemmix ukoll il-bżonn li indirizzaw anki l-kwalità tal-ħajja anki għal min jirnexxielu joħroġ minn din il-kondizzjoni. U dan hu suġġett ieħor li aħna semmejna u li semmejna biex ikun indirizzat. Fl-aħħar nett huwa importanti wkoll il-kura għal min ikun f'sitwazzjoni li jkun forsi fl-aħħar ġranet, ġimgħat ta' ħajju u xorta u anki l-familja tiegħu jridu l-attenzjoni personali, l-attenzjoni anki għal membri tal-familja tiegħu, dik li sejjaħ il-kura paljattiva. Dawn huma kollha s-suġġetti li rridu nkomplu nkunu impenjati dwarhom biex natu l-attenzjoni mixtieqa u biex inkunu soċjetà li taf mhux biss tieħu ħsieb imma li tieħu ħsieb bil-qalb u bis-serjetà lil kull min huwa milqut minn din il-kondizzjoni. Jiena nirrepreżenta lill-Ewropa Donna Malta u ġejt għal din il-konferenza li kienet vera ħafna interessanti. Laqatni ħafna il-survivorship li aħna wara li kunu għaddejna minn kanser wara it-trattament u li konna bżonnu għaddejnieh, imma wara li tispiċċa darna tiġi tħossok isek edha waħdek. Allura importanti li ikun hemm min ikompli jimxi magħna f'din it-triq allura għall-ħajja normali. U nixtieq li waħda ikun hemm ħafna iżjed awareness għal volja hemm ħafna, imma dejjem importanti l-awareness. Nejxu ħajja sanja, healthy lifestyle li importanti. Meta jkollok id-diagnosis li inti għandek kanser, moħħok ma jibdix jiffunzjona, imma jekk inti ssib xi ħadd li jitkellem miegħek u jkun forsi għadda mill-istess sitwazzjoni, jagħmilek ħafna kuraġġ u inti terġa' tibda tgħix il-ħajja tiegħek normali. Nirringrazzja lil dina ħabba din il-konferenza kemm kienet importanti u nixtieq il-ħajja felice in a way dak li jkunu għaddejjin minn dina s-sitwazzjoni. Hawnhekk jiena qiegħda nirrappreżenta lil Hospice Malta u li aħna magħrufa bħala l-organizzazzjoni li toffri kura paljattiva. Kura paljattiva għal nies li jkunu għaddejjin mill-kundizzjoni serja bħalma huwa l-kanser imma anke kundizzjonijiet oħrajn. Minn hawnhekk jiena nixtieq nagħmel appell għal ġenerożità tal-Maltin u l-Awċin kollha li ħafna minnhom f'diversi drabi forsi ġew kuntatt magħna. U jekk ma ġewx huma kellhom jafu l xi ħadd, familjari, ħbieb, illi kellu kuntatt mal-hospice. Illum aħna qed nieħdu fuqna sfidi ġodda, sfidi ta' kumpless ġdid illi se nkunu qegħdin ninawguraw il-mira tagħna hija li dan jinfetaħ fil-2021
U l-appell tiegħi huwa għal ħafna fondi li għandna bżonn biex din il-ħolma ta' ħafna nies tal-founder members tagħna u anke tagħna llum din il-ħolma ssir realtà. Aħna ma naqtawx qalbna u għalkemm huwa proġett ambizzjuż nemmnu illi qatt naslu biex il-poplu Malti wawċ ikollu post dinjitus minn fejn jista' jingħata l-għajnuna kollha u s-sapport li jixtieq li jkollu bżonn tul dan iż-żmien vulnerabbli tal-ħajja tiegħu.